Nilqakom għat-tieni parti tal-programm live fis-sustanza fejn magħna fl-istudio għandna l-Issur John Dalli. Però qabel nixtieq ngħidilkom li dawk kollha li jixtiequ jibgħatulna xi kummenti, l-SMS number tagħna huwa 506-15-010 506-15-10. Tistgħu wkoll tibgħatu l-kummenti tagħna fuq il-Facebook, infakrukom li l-SMSs kollha anke jekk forsi ma jidrux, aħna naqrawhom kollha. Mela inkomplu bl-intervista tagħna, Sur Dalli qabel il-break pubbliċitarju għedt li donnu hawn minn għandu r-rieda li ħawwat l-imħuħ. Iva, għaliex meta wieħed jara il-mod kif ċerta medja kważi mill-ewwel sekonda li ħarġet l-aħbar b'mod programmat reġaw ħarġu jagħmlu assassinju ta' karattru, okay? Biex minnalihom kissru il-fiduċja li n-nies għandhom fuq jien hawnhekk nixtieq nirringrazzja l-poplu Malti tas-support li qed nirċevi minn għandhom f'din is-siegħa. Wieħed jara huma t-TVM, Times of Malta, il-Malta Independent, il-Gazzetti tal-Partit Nazzjonalista. Għaliex da? Fi daw tal-familja suppost jiġifieri, għalfejn jiġifieri daw li ħarġu immedjata u b'mod koordinat u ċerta bloggers u ċerta b'mod koordinat biex ikissru daw. U hawnhekk fejn wieħed jara il-kuntrast. Jiena meta wieħed jara il-midja ta' barra minn Malta, il-midja l-Ġermanja, l-Awstrija, l-Ingilterra, bil-Belġju, daw huma kollha favurija. Daw qed isaqsu l-mistoqsijiet u qed jgħidlu għaliex, għaliex ċarlu hekk John Dalli. Għaliex meta dal bniedem hi qed joħodha ma' ġgant bħal tat-tabak, tajjeb issipruħu f'din il-pożizzjoni. Dak li qed isaqsu l-ġurnalist li jafu l-kuntest, li jafu x'inhu jiġri, imma daw m'għandhomx interess fil-kuntest, daw għandhom interess li jippruvaw jaqtaw l-irjus. Bħalma ppruvaw jaqtaw l-rasi fl-2004. Però bħal ma nixxilhom dak iż-żmien, laqgħa se jixxilhom issa. U dan huwa l-messaġġ. Iva, jien qed nalludi u li huma l-istess nies. Però għaliex kellha sewwa? Ukoll jiġifieri, ukoll. Jien dan hemm naturalment l-industrija tat-tabak involuta f'da kollu, hemm ħafna affarijiet oħra involuta f'da kollu. Però iva, jiena il-mod orkestrat kif saret dil-kampanja tajjeb kontrija b'dan il-mod li jawġu kull fatt, li jagħtu din l-importanza kollha lil Dan Kessler, dan minnu Dan Kessler? Tajjeb, huwa d-Direktor Ġenerali tal-Olaf. X'għamel Dan Kessler? Ġib ċerta konklużjonijiet. Fuq ix ikkonkluda, ma nafux. Ġifieri daw ma jafux daqs kemm naf jiena fuq ix, però jieħdu l-kelma tiegħu dan li hu hekk, jiena mhux hekk qed ngħid, jiena qed ngħid urin il-fatti. Urin il-fatti, għajd li fuq jiex inti bbażajt daw l-ipotesijiet tiegħek, daw il-konġetturi tiegħek, u mbagħad nitkellmu. Jiena ma tawniex iċ-ċans li nkun naf fuq jiex qed niġi ġġudikat. Ir-rapport għadu ma wasalx għandi? Għadu ma wasalx għandi. Jiena għadni ma nafx fuq jiex dan ibbaża il-konklużjonijiet tiegħu. Inti qed vendetta kontrija, imma se tibqa' f'wiċċhom kont ibes fih dan il- Palmadni kemm qatt issa hu iva, din hija. Kont qed talludi l-istess nies? L-istess deja vu, din diġà għadta jiena, din hija deja vu tal-2004. Rapport il ma tafx bihom, għaġla biex tirriżenja, tajjeb għaġla biex jagħmlu xi ħadd minn flokok, din hija kollha l-istess parallel jiġifieri dak li ġara ktieħu, dak li ġara fit-204, u dak li qed jiġri issa huwa parallel sħiħ. Qed tgħidi l-aġla di qed tħoss li l-Prim Ministru kien primatur li mill-ewwel qabad hu appunta kummissarju minn flok. Ma jiena dak huwa l-affarijiet tiegħu jafhomu, jiena qatt mhux se nindaħallu, però jiena li nista' ngħid u li mill-mod kif qed nara l-affarijiet, tajjeb, huwa affarijiet li kienu programmati minn qabel. Inti għad fil-fat l-New Europe, għalix rritnajt li l-intervisti li kienem użajt il-pjattaforma tal-New Europe. Inti għad li kien il-President José Manuel Barroso illi għallek biex tirriżenja. Ekku. Allura, a kontrarju sens of, sens kontrarju. Kieku Barroso ma għallek xej? X'kont tagħmel?
Ekki kubar użama għalli xej, kont najdlu, ejja ħana raw daqxej il-rapport, nara jekk emx, għax jena naf li ma għamilt xej ħażin u daw l-asserzjonijiet ta' Kessler għalija u ma infondati għal kollox u mux vera u innin n-nega il-ħin kollu. To be fair, Kessler għal li ma sa' plebda evidenza konklusiva. Ma mux daku għal ħawat n-nis. In-nies anka ġo Brassi u kullum kien il-kollegi tiegħi in-nies fil-Parlament li jsaqsuni l-ħin kollu ma nistgħux nifhmu x'inhu jiġri. Illi l-ewwel jagħmel dikjarazzjoni li jgħid li jiena ma kellix naqsam xejn f'ebda ħaġa ħażina. Imbagħad jagħmel dikjarazzjoni li jgħid li d-deċiżjoni u l-proċess ta' deċiżjoni ma kien mittiefes bl-ebda mod, il-ver ħadd ma ndaħal f'xejn u ma saret ebda pressjoni biex jiġi mibdul xejn. Dan hemm affermat. Però rrid jagħmel imbagħad iżbiba fl-aħħar tal-mazzita kif ngħidu u għal imma hemm daw il-circumstantial evidence li jiena kont naf dat-trattattivi li kienu għaddejjin. U jiena ngħid mhux vera jien ma kontx naf dat-trattattivi li kienu għaddejjin. Għajli fuq ix qed tibbaża circumstantial evidence tiegħek u nagħtik risposta. Sissa ħadd għadu ma qalli xejn. Il-Guardian, il-ġurnal Guardian illum online. Kemm għadu naturalment available mhux online, però li huwa qed ngħid gazzetta tal-ja pjuttost social liberal. Dawn qalu hekk li l-anti-tobacco campaigners are convinced that they are looking at a dirty tricks campaign designed to strangle the new directive at birth. Jiġifieri, dawn qed jgħidu li din hija montatura seħla li trid minnaħa tal-campaigners li huma favur it-tabak, favur is-sigaretti. Favur sigaretti, dan huma dirty tricks, jkunhom dirty tricks, hija kampanja li hija stradata, iddiżinjata biex propju dir-direttiva tibqa' fejn hi. Inti taqbel ma' dil-konklużjoni? Jiena mill-fatti li qegħdin qiegħed nara tasal għal din il-konklużjoni. U l-anti-tobacco campaigners allura min huma? L-anti-tobacco campaigners huma daw l-NGOs illi għatlek jiena, tajjeb, illi jaħdmu ħafna biex jaraw illi jkunaw liġijiet fil-Ewropa illi jkontrollaw it-tipjib. U waslu għal daw il-konklużjonijiet anki wara li għat jiena, għax inti timeline ieħor illi għatna ma semmejniex, kont ħanibda nsemmih. Ġifieri jiena dak kelli noħroġ bid-direttiva fil-25 ta' issu, waqfuha biex jiddiskutu iktar. Mbagħad kelli nerġa' noħroġ biha fil-bidu ta' Ottubru waqfuha għaliex qalu rridu nistennew sa wara l-European Council. U konna issa nagħmluha llum. U biex waqfuha kaċċaw il-Kummissar. Issa d'għaddew minn f'din id-direttiva li toħroġ għax hawn minn forsi mill-politika jiġi qawwihom. Però di qed iħoss li kien hemm xi ħaġa tajba biex ngħidu hekk li issa twaqfet u min jaf meta se naraw li ħaterġa' tinħala qdi u tibda tiġi applikata. Kif tinħala? Min bħalissa min qiegħed imur tajjeb minna sakemm. L-industrija tat-tabak. U xi tfisser għalih? L-industrija tat-tabak tfisser biljuni, issa mhux miljuni qed ngħid. Qed ngħid biljuni, jiġifieri eluf tal-miljuni. Taħseb se jgawdu mill-fatt li ħaddu ma. Naturalment li jgawdu. Jgawdu billi jkomplu għaddejjin, ibgħu s-sigaretti mingħajr kontrolli illi konna se ndaħlu aħna u joqtlu iktar nies. Fil-kwadru ta' dan kollu teskludi li jista' jkun hemm xi qied jew del lokali. Jiena għadni kemm għaddu, għadni kemm għadd illi l-mod. Il-mod. Propju mhux ġara wara mhux ġara wara l-tħabbir tal-investigazzjoni imma fil-proċess. Sissa għad għandi ebda provi. Inti semmejt il-medja pereżempju, apparti il-medja. Naf, nafx qed tgħid, però ngħidlek jiena li sissa għandi ebda provi. Ma suspetti għandi. Inti kontatt ukoll fil-fatt kien hemm min għamel din il-mistoqsija li tista' tkun leġittima. Illi kien meta inti ġejt hawn Malta lura f'Lulju li għadda u inferejt illi kien hemm xi hacking anke fil-konfront ta' emails tiegħek kien propju wara illi skont it-timeline illi aħna komunikajna kien propju wara illi inti ġejt informati li qed issir investigazzjoni fuq hekk. L-għal dan huwa minnu illi l-press conference jew inkella meta inti komunikajt lill-medja kienet wara illi kont diġà informat li inti jekk qed tagħtini id-dati tagħmeltejni ħafna fil-memorja, tajjeb jien hekk hux wara jew qabel. Kien hemm minn għalhekk li kien propju l-għada tal-ġurnata li inti kont informat
illi bdiet din l-investigazzjoni? Fimni, ġifiri dan il-realtà jina ngħid hija kollox possibbli, tajjeb, però kien hemm ċirkustanzi oħra li jiena spjegajt ukoll x'kienu dak iż-żmien. Inti qed ukoll lill-medja lokali illi lest li tiftaħ proċeduri biex tirribatti konklużjonijiet illi diġa qed li huma folot. Ekku, jiena fil-fatt tinsiex jiena qiegħed ngħid. Ħorġuh dar rapport, pubblika uħalli nis ikunu jafu anka jena, nkun naf, għax jena issa bdejt kolli ta' xi, tantx inkurjuż bid-natura jena. Imma nixtieq illi jena, nkun naf għaliex jena, jiġifieri poġġew nibdil pożizzjoni. Arġajna jiġifieri da ma tafx fuqiex. Ma daw mhux affarijiet li għandhom isiru. Oħorġuh ir-rapport, ippubblikaw, ħajdunna l-affarijiet x'inhuma. Bis-serjetà. Tajjeb. Ippretendejt li Barroso jtik kopja ta' dan ir-rapport? Mela, żgur, inti tippretendi li tkun impjegat x'imkien, tmur quddiem min jimpjegak kif qed ma jgħidlikx fuqiex. U fil-kors tal-tħejja ta' din id-direttiva, naturalment intom bħala kummissjoni ikolkom il-laqgħa anki dawk informali. Kont l-appoġġ ta' segnatament, ġifieri speċifikament ta' Barroso. Barroso qatt ma kien entużjasta fuq dan id-direttiva, però jiena kellek. Però ma kienx entużjasta ma kienx forsi parteċipi, ġifieri żamm il-mod. Jew inkella anki b'mod espress. Ejja ngħidu għaliex huma għaliex affarijiet, però ma kienx entużjasta għal din id-direttiva, però kelli s-sapport jiena tal-maġġoranza kbira ta' sħab il-kummissarji. Jekk minn dan ir-rapport xi darba jiġi pubbliku joħroġ li l-allegazzjonijiet kontra Silvio Zammi huma veri. Li veru dan għamilek, xie tkun il-pozizjoni tijak? Il-pozizjoni tijak jiddependi xie kun ġara li ġifiri, jek uħet unbat jieħu l-azzjoni konċernata. Tajjeb jiena li narġanajt huwa, jiena ma kienem ebda konnessjoni bejni u Zammit f'daw l-affarijiet. U ma kienx jinfurmani bl-affarijiet li qed jiġri u jien ma kontx naf bl-affarijiet li qed jiġri. Kemm mur ftit lura, hemm diġà semmejtulek, huma ssir referenza għal Code of Conduct for the Commissioners, jiġifieri din hija kodiċi ta' etika li kummissari inti u anki l-kollegi tiegħek iridu b'xi mod isegu. Quddiem dan kollu l-allegazzjoni tal-anqas illi hemm min-naħa l-oħra hija illi jiġifieri u meta jgħidu, isma' inti għattajt li dan kollu ma taf xej. Pero skont l-evidenza li huma għandhom, tu bifer ma nafx evidenza. Evidenza. Lilla għax il-rapport ma rajniex. Meta għet jgħajt circumstantial, ġifiri ma għandhomx evidenza. Pero xorta wasal għal-konklużjoni. Jew għandek evidenza, jew circumstantial evidence. Or evidence or circumstantial. Ġifiri il-fatt li qed jgħidu li hija circumstantial evidence ma nħawdux. Ma għandhomx evidenza ta' xej. U l-covering letter li urawk li l-ek x'kien qed tgħid? Jiena ma rawni xejn qraw li minnha. Tajjeb, u kien qed tgħid l-istess affarijiet illi dan qed jgħid li jiena kont involut. Jiena qed le, però ma qalliex x'ġalu jasal għal dik il-konklużjoni, jien dik qed ngħid mhux qed jgħid da. Jgħid li jrid. Jaħseb li jrid. Ma jġib li daqsxejn fuq li ma bażi da ibbaża dawk il-konklużjonijiet. Ma naraw. Mela allura meta jkun allegat li quddiem dan kollu, issa naturalment il-kollu, il-kwadru tal-fatti kif tenut mill-parti l-oħra, mill-kontroparti li qed tagħmel allegazzjonijiet. Però dawn qed jgħidu illi qed nirreferi ċertament tal-min għamel l-investigazzjoni, illi quddiem dan kollu il-kummissarju dalli ma għamel xejn biex jirrapporta. Jew inkella jiddi s-soċċja ruħu u allura dan bi violazzjoni għal dak li regola l-atti tal-kummissarji fil-kodiċi. Jew maħniex niftiem. Jiena nista' nirrapporta xi ħaġa li ma nafx. Dan huwa sekwitur, jiġifieri dan daħħal frasu illi jiena kont naf li qed jiġri. Ergo qal ma rrapportajtx dak li qed jiġri. Anke jiena qed ngħid. Imma qed ngħid, jekk jien ma kontx naf li qed jiġri, x'rid nirrapporta? Ma da ġennu jiġifieri, għax jiena l-affarijiet, efimni, ma nistax nifimhom. U ma nistax aħna nistakkaw sentenza minn sentenza oħra, għas sentenza titsegwi oħra. Kif jiena nista' nirrapporta affarijiet li ma kontx naf bihom?